Il-Ministru Rodri Galdes qed jgħid li m'għandux x'jaqsam xejn mal-iskandlu fil-mod kif bdew isiru t-testijiet tal-liċenzji tas-sewqan, każ li kien żvelat fil-qorti b'xhieda ġuramentata. Inti ġieli għamilt pressjoni sabiex persuni viċin tiegħek jgħaddu mit-testijiet tal-karozza? Assolutament le. Il-kas partikolari m'għandux jaqsam xejn miegħi għalkemm anke rajt mill-gazzetta kelli hemm xi ħadd kull jum bħali m'għandix naqsam xejn ma' dal-każ. Meta l-ġimgħa filgħodu Net News staqsa lill-Ministru Rodri Galdes dwar il-każ riċenti ta' tixħim fit-Transport Malta, Galdes assigurana li hu mhuwiex il-Ministru implikat f'dan l-iskandlu. Għalkemm wieħed mill-persuni li ġie mejjun sabiex allegatament jgħaddi mit-test tas-sewqan huwa Marcus Galdes, in-neputi ta' Marija Assunta Camilleri. Il-Ministru Rodri Galdes ikkonferma lil Prim Ministru mhux talli għadu ma konfermax minnu l-Ministru involut li għamel pressjoni sabiex ċertu persuni jgħaddu mit-testijiet tas-sewqan, iżda lanqas ma kellem lill-Ministri tiegħu dwar dan il-każ serjissimu. Taf inhu il-Ministru involut? Iżda konxu li fil-qorti semma li hemm Ministru involut? M'għandix idea. U l-Prim Ministru kellimkom dwar dan il-każ? Minkejja li fil-qorti qed ikompli joħorġu aktar dettalji dwar dan l-iskandlu fit-Transport Malta, Robert Abela ma qalx u x'beħsibu jieħu passi fil-konfront tal-Ministru involut u sa issa ħadd mill-Ministri tal-Gvern ma ġar ir-responsabilità politika għal dak li kien għaddej fit-Transport Malta fl-aħħar snin. Dan wara li 3 ilu sar magħruf fil-qorti kif direttur ta' Transport Malta għeddet lil wieħed mill-eżaminaturi li jekk applikant partikolari ma kien se jieħu l-liċenzja biex jibda jsuq tal-linja jkollu jwieġeb lill-Ministru hu. Mill-indikazzjonijiet li ħarġu sa issa jidher li fost l-applikanti li ġew mejjuna biex jingħaddu t-test tal-karozza kien hemm persuni li kienu qed jaħdmu fil-villa tal-Ministru msemmi fil-qorti li sa issa ħadd ma jaf minnu. Għalkemm skont dak li ħareġ fil-qorti jidher li dawn il-privileġġi kienu qed jingħataw minn qatt ta' ministeri.